Il-ftehim bejn il-Fondazzjoni Emanuele Cancer Research u l-Università ta' Malta se jwassal għal żewġ proġetti ta' riċerka dwar il-kanċer f'Malta li ammonta l1,200,000 euro. Dan il-ftehim se jwassal sabiex isir studju dwar il-bżonnijiet emozjonali u mentali tal-pazjenti bil-kanċer. Preżenti kien hemm il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Wim Bonnici li qal kif l-appoġġ tal-akkademiċi fl-Università ta' Malta fir-riċerka tagħhom dwar il-kanċer huwa kruċjali ħafna. Titjib fil-metodi ta' kif pazjent jingħata l-għajnuna meta jkollu il-kanċer. Dan huwa kollu xogħol importanti ħafna illi turi kemm ir-riċerka tagħmel differenza fil-ħajja tal-persuni u tal-bnedmin li jgħixu fid-dinja. Il-President Emeritu, l-Eċċellenza tagħha, Mary Louise Coleyro Preka, li hija wkoll chairperson tal-Fondazzjoni, qalet kif qatt ma kien hemm żmien aħjar li tissaħħaħ ir-riċerka f'dan il-kamp waqt żmien ta' pandemija. Is-sena li għaddiet kien hemm 2500 każ ta' kanċer f'pajjiżna u dan l-istudju se jwassal biex Malta titpoġġa fuq il-mappa globali tal-ġlieda kontra l-kanċer u tattira kollaboraturi ewlenin madwar id-dinja.